Mejju reġa' fisser ukoll żieda kbira fit-turisti illi ġew Malta wara li nhar l-Erbgħa ħarġet statistika li kkonfermat żieda fil-persuni li għadu fil-lukandi tul April, il-Ħamis kienet ikkonfermata żieda fin-numru ta' wasliet. Mejju ta' din is-sena ra żieda ta' 8.3% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena illi għaddiet. Aktar minn 140,000 vjaġġ lejn Malta kienu għal skop ta' vakanza, filwaqt li kważi 14,000 vjaġġ ieħor saru għal raġunijiet ta' xogħol. Il-maġġoranza ta' turisti li ġew f'pajjiżna kienu mill-Ewropa, għalkemm dawk minn barra mill-Ewropa żdiedu bi kważi 15%. Li għattaw f'pajjiżna turisti żdiedu bi 2.6% meta mqabbel ma' Mejju tas-sena illi għaddiet. L-infiq tat turisti f'pajjiżna laħħaq il-138 miljun, żieda ta' kważi 5 miljuni meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena ta' qabel. Fil-perjodu ta' bejn Jannar u Mejju ta' din is-sena, Malta rat kważi 550,000 turist li ġeneraw 430 miljun fid-dħul f'pajjiżna, kważi 31 miljun aktar mill-istess perjodu tas-sena illi għaddiet.